It-tkabbir fil-prodott domestiku gross ta' 3.8% jfisser li pajjiżna jilħaq il-miri li saru dwar it-tkabbir ekonomiku. Għal dan il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna. F'dawn l-ewwel 9 xhur il-ħaqna il-mira li qed nippruvaw nagħmlu għas-sena d-dieħla rakem konna prudenti. Kon qed nistennew li niżdiedu bi 3.5 u fl-ewwel 9 xhur il-ħaqnieh. Fidu wieħed jistenna illi din tkabbir ikompli iżid ħalli jikkrea d-dħul u l-impjiegi. It-tkabbir ekonomiku għat-tielet kwarta s-sena juri konsistenza żda fuq kollox jerġa' jpoġġi lil pajjiżna mal-aqwa fl-Ewropa. Brata ta' 3.8% qed nitkellmu rata ta' tkabbir li hija l-ogħla fost 28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Rata b'saħħitha u li hija anke ta' qabilha huma b'saħħitha, ġifieri hija konsistenti. Dan it-tkabbir huwa riżultat ukoll ta' żieda sostanzjali ta' investiment privat. U dan jikkonferma l-livell għoli ta' konfidenza u ottimizmu mill-konsumaturi. Cicluna qal li dawn l-iżviluppi jsaħħu l-viżjoni u l-mira tal-gvern li jitbaxxa d-deficit. Dal-ġid ukoll qed jirrendi iktar dħul ħalli l-gvern qed jilħaq ukoll il-miri tiegħu tad-deficit. Li għal dis-sena nixtiequ li d-deficit jibqa' jinżel għal 2.1% u s-sena dieħla jkompli jinżel iżjed. Mbagħad naraw għall-ewwel darba għal ħafna ħafna snin id-dejn jibda jonqos ukoll.